F'dil-katekesi maħbub inti se nkomplu nibnu hekk fuq dak li qed nitkellem fuqu bħalissa f'dal-programm jiġifieri fuq Alla l-Missier, il-fatt li aħna Ġesu ġiurina minnu l-Missier biex aħna anka niskopru minnu dan l-Missier tagħna tas-sema għaliex aħna uliedu permezz ta' Ġesu. L-aħħar darba rajna kif Ġesu ġie fid-dinja biex fost affarijiet oħrajn jurina il-wiċċ tal-Missier. Ġesu ġie salvana, ġie jaħfrinna id-nubit tagħna, ġie jagħtina l-ħajja ta' dejjem, f'dan kollu wkoll ġie jurina il-wiċċ vera ta' Alla li Alla huwa Missier. U rajna li dan Ġesu ġie jurina primarjament bil-kelma tiegħu u bl-emejjel li huwa wettaq. Illum eżistijaj, u ma nasibx il-lestu għallum ma forsi l-lum u darbohra, sejrin naraw issa kif Ġesu ġab ruħu bħala iben. Ekku din hija importanti li narawha. Ħanfukaw ħafna fuq il-Raba Evanġelius skont San Ġwan fejn sibu diversi referenzi tal-imġiba ta' Ġesu bħala iben, kemm bħala noti tal-istess Raba Evanġelista u anka bħala kliem ta' Kristu nnifsu is-istijaj. Għaliex huwa importanti l-ewwel ħaġa biex insiru nafu l-Ġesu bħala eben. Aħna kien Ġesu inħobbuh li nsiru nafuh eżistijaj. U tajb li insiru nafuh ta' dan l-aspett fir-relazzjoni tiegħu mal-Missier għax drabi Ġesu narawh bħala dak li jipridka, dak li jfejja, dak li qajjem in-nies mill-mew, dak li jaħfir id-nubiet li huwa ċertament huwa kollu sew. Imma Ġesu fl-identità tiegħu minnu huwa iben, għax huwa iben il-Missier, għax iġib ruħu ta' iben, għax jgħix ta' iben jista' jkun il-medjatur tagħna, jista' jkun is-salvatur tagħna. Mela l-ewwel raġuni għaliex hemm bżonn hekk naraw, nikkontemplaw ftit il-Ġesu bħala iben huwa biex insiru nafu l-Ġesu. It-tieni ħaġa imma mhux biss biex insiru nafu l-Ġesu aktar, imma biex naraw kif aħna rridu nġibu ruħna mal-Missier. Għaliex Ġesu waqt li huwa l-ikona tal-Missier huwa l-iben ta' Alla, huwa xbija ta' Alla l-Missier bħala Alla, bħala bniedem Ġesu huwa xbija tagħna. Ġesu jiġurina kif għandna nkunu aħna bħala ulet Alla. Mela kull ħaġa li sejrin nsemmu sejrin naraw issa ħansemmi madwar 20 ħaġa, mhux ħallestuhom illum żgur, fejn se naraw lil Ġesu kifex ta' iben, di mhux biss biex ngħidu dwar Ġesu, imma wkoll biex ngħidu dwarna eżisti. Kif Ġesu huwa hu, hekk aħna irridu nkunu. Dak li Ġesu hu b'mod naturali, ġifier b'mod naturali f'dak li hu bħala Alla u bniedem, aħna irridu nsiru bi grazzja tal-Ispirtu Santu. Mela dak li f'Ġesu huwa b'mod naturali fina irid iseħħ bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Dan id-diskors li qegħdin nagħmlu eżisti kif qed l-aħħar darba mhuwiex diskors, mhuwiex ħalib għal min għadu fil-bidu tal-mixja, imma laħam għal min irid jikber u jimmatura. Għal min irid verament jiskopri minnu bħala nisrani fil-profondità. Għal min irid relazzjoni intima mal-Missier. Għal min irid verament jgħix ta' iben. Jgħix ta' iben. U Ġesu jridna nkunu uliet, ma ninsewx għalinna biex nsiru bħat tfal u tfal iż-żgħar. Fuq is-salib għalinna hawn jomkom, ġifieri aħna uliet, u uliet bħalu għax Marija kienet ommu. U Ġesu jridna uliet il-Missier u uliet Marija, kif inhu iben il-Missier u iben Marija. U aħna ninsarek aħna uliet il-Missier u uliet Marija wkoll. Ħa naraw eżisti issa Ġesu kif kien hekk. Naraw aspetti differenti ta' dir-relazzjoni ta' Ġesu mal-Missier. Inħeġġeġkom sabiex tieħdu nota ta' dawn ħalli anke toħduhom fit-tal personalitàkom fil-mixja tagħkom. Irridu nikbru, irridu nimmaturaw fil-ħajja spiritwali tagħna eżisti. Anke billi nsiru nafu sew il-kelma tagħna, inħazzu ħalli ikollna punti ta' referenza anke għat-talb tagħna. L-ewwel ħaġa ħanaraw huwa li Ġesu il-dan Alla kien isejjaħlu Missier li kienet kważi dawa
għażmin Ġesu illi l-Alla sejjaħlu missier. Per eżempju, meta naqraw il-moment meta Ġesu f'San Ġwan jidħol fit-tempju keċċi l-bejja tiftakruh. F'kapitlu 2 vers 26 il-Vanġelu jgħidilna hekk u l-bejja tal-ħamiem qalilhom warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluwiex dar tan-negozju, dar missieri. Propju qed jgħidha ħafna b'mod personali. Dina mhix id-dar ta' Alla, dina hija dar missieri. Dar missieri. F'San Ġwan kapitlu 5 vers 18 insibu li propju l-lut għalhekk kienu jattakaw il-Ġesu. U minħabba fekk il-lut wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh. Mhux biss għax kien jikser is-sibt, imma wkoll għax il-Alla kien jgħidlu missieru u jqisruhu daqs Alla. Eżisti, għara kemm hija ċara. Il-lut ridu ħoduha kontra Ġesu għax il-Alla kien jgħidlu missieru. Issa Ġesu għandna diversi momenti oħrajn fuq is-salib jgħidlu missier aħfirlhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Missier nelħi ruħi fidejk. Ġesu anke jsejjaħ fil-Ġetsemani missier Abba biet minni dan il-kalċi. Ma mhux li ritini ma li tritint. Din il-missier Abba, din il-kelma hija kelma ħafna ta' intimità, hija mhux biex ngħidu hekk il-kelma Maltija forsi aktar il-pa, mhux ġast il-missier imma il-pa, id-daddy, mhux il-padre, il-babbo, hekk dak li huwa verament toħroġ l-aspett teneru ta' karezza, ta' missier, ta' intimità li l-missier għandu. Ġesu kien jitkellem, l-Alla kien isejjaħlu. Aħna nitkellmu hekk dwar Alla, aħna tas-sowriet. Aħna konxi li dan Alla li aħna xi drabi nidaw bih huwa l-Pa. Aħna nħossu f'qalbna li meta nisimgħu l-ħadd ieħor joffendi l-Alla qed joffendi il-Pa, il-missieri. Hekk Ġesu hekk kien jindirizzah l-Alla missier. Għax hekk kienet ir-relazzjoni tiegħu ta' missier. It-tieni ħaġa li naraw anke f'Ġesu, Ġesu kien ħafna konxju mhux biss minn dak li hu iben allura sejħ l-Alla b'missier, imma li kien mibgħut minn missier. F'San Ġwan kapitlu 5 vers 43 jgħidilna jiena ġejt f'isem missieri u intom ma lqajtunix. Ġesu kien konxju li hu ma ġiex f'ismu. Ġesu kien konxju li hu ma ġiex minn jeddu. Imma Ġesu kien konxju li hu kien mibgħut minn missier. Li huwa biex ngħidu hekk dak li l-missier irid jagħti lill-umanità quddiem id-tbatija tagħha meta l-umanità nfirdet minn Alla minħabba dnub. Huwa mibgħut minn missier. Ġesu fih innifsu meta jħares lejh innifsu ma jarax li l-missjoni tiegħu tibda minnu u tintemm fih, imma jara li huwa mibgħut mill-missier. Huwa bħala iben imma iben missjonarju. Bħal maħna aħna eżisti. Aħna wkoll aħna wlied imma jibgħatna b'missjoni mibgħuta mill-missier. Ġesu huwa l-apostlu tal-missier, Ġesu huwa il-mibgħut tal-missier. Allura Ġesu jaf li l-missjoni tiegħu mhijiex ġejja minnu. Imma l-missjoni tiegħu ġiet mogħtija lilu u laqaħħa għalina. U hawnhekk naraw hekk l-imħabba ta' Ġesu lejna. Kif huwa jaċċetta li jiġi mibgħut mill-missier f'din id-dinja midimba, f'din id-dinja mħawda, f'din id-dinja bis-sabiħ u l-ikra tagħha. It-tielet ħaġa li naraw dwar Ġesu. Ġesu huwa konxu ħafna mill-fiduċja li l-missier juri fih. F'kapitlu 13 vers 3, kapitlu 13 jibda t-tieni parti tar-Raba' Vanġelju. Il-parti meta propju se neħtlu għall-glorifikazzjoni ta' Ġesu għall-passjoni l-mowt u l-qawwien tiegħu. U l-Evanġelista jagħtina da dettall Ġwanni 13 vers 3.
Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh. U li kien ġi minn Alla u kien sejjer Alla. Ara l-kelma Alla u missier hawnhekk huma użati fl-istess vers għax qed jitkellem mill-missier. Imma kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh. Ara il-missier kemm fdaħ il-liben, kemm fdaħ il-Ġesu. Ħalla kollox fidejh. Dan kollu ma dettalji li nixtieqhom inħarsu l-Ġesu minn ġewwa, mhux bħalissa ma nix naraw il-Ġesu x'għamel għalina, imma Ġesu fih innifsu kifu qed jgħix minn ġewwa ir-relazzjoni tiegħu mal-missier. Se jaħlu missier, konxu li hu mibgħut mill-missier, konxu ħafna l-fiduċja li l-missier wara fih. Huwa iben li jaf li l-missier jafdaħ. San Pawlu kol minnhom jgħid illi hu minkejja li kien midaj midne persekutur tal-insara imma Alla għax wara ħnina miegħu fdaħ bil-misteru tal-predikazzjoni. Issa Ġesu eżisti il-missier ma jafdaħx għax il-missier iħenna liben bħalma jħenna San Pawl. Għaliex Ġesu ma mill-ebda dnub u għal-ben perfett. Ek jafdaħ għaliex huwa f'dil imħabba perfetta li xulxin. Imma ħarsu lejn Ġesu bħala dak li jħossu fdat. Għax anke lilna biex inkunu li teżisti li nħossu li Alla jafdana wkoll. U jafdana minkejja d-dnub tagħna. Għaliex għax tagħna l-Ispirtu Santu. Biex aħna fl-Ispirtu nkunu nistgħu nkunu bħal Ġesu. Kif ħanaraw il-qudiem huwa l-Ispirtu Santu li se jagħmilna l-uliet adottivi ta' Alla. It-tielet ħaġa li se naraw ukoll hawnhekk huwa il-fatt li Ġesu mela jisejjaħ il-Alla missieru, konxu li mbagħut mill-missier, konxu mill-fiduċja li taħ il-missier, ma Ġesu jgħidilna li huwa jgħix bil-missier. Qawwija. U interessanti li dil-kelma Ġesu jgħidilna li hu jgħix bil-missier fil-kuntest ta' San Ġwan kapitlu 6 meta Ġesu jkellimna dwar l-Ewkaristija. U qabel ma naqra l-vers, is-sens tiegħu dan, Ġesu qed jgħidilna isma' kif jiena ngħix bil-missier, hekk intom tridu tgħixu bija. Bħalma l-missier huwa l-ħajja tiegħi, jien irid inkun il-ħajja tagħkom u għalhekk qed nagħtikom l-Ewkaristija, bħalma jiena niddependi f'kollox minn missier, intom tiddependu f'kollox minni billi titqarbnu. Bħalma jien nirċievi kollox mingħand il-missier, intom tirċievu kollox minn għandi fit-tqarbin. Bħalma l-missier jgħix fija, jiena wkoll ngħix fikom fit-tqarbin imqaddes. Ja tant sabiħa u profonda meta nifhmuha. Illi il-pattern biex ngħidlek ta' relazzjoni ta' Ġesu mal-missier, Ġesu jixtieq li jkun il-pattern ta' relazzjoni tiegħu magħna. Bellezza, kif ikun jaħdlu f'dil profondità ta' Ġesu eżisti. Kif Ġesu jgħix bil-missier. Il-missier huwa l-ħajja tiegħu, mingħajru jmut, mingħajru ma jeżistix. X'ngħidlek? Ġwanni kapitlu 6, vers 57, John 6:57 jgħidlek, bħalma batni l-missier li hu ħaj u jien ngħix b'missieri, hekk ukoll min jkolli li hu jgħix bija. Qawwija. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jkolli li hu ukoll jgħix bija. Jiena ngħix b'missieri. Kemm qawwija. Diffiċli biex nifhmu għax tfisser għal Ġesu minn ġewwa f'qalbu jiena ngħix bil-missier, jiena naħseb moħħu, jiena nħobb qalbu, jien nirraġuna bil-mentalità tiegħu, jiena qalbi marbuta miegħu, mingħajru minix jien. Mingħajru ma tarfunix, jiena ngħix bih, jiena hu ħaġa waħda. X'intimità? X'intimità? Ekk irid ikun Ġesu magħna wkoll fl-Ewkaristija mqatt eżisti. Jkun nifhmu l-intimità li Alla irid idaħħalna fiha. Kellum waqafna fuq dawn l-erba' aspetti u ħankomplu bil-mod nibnu bil-mod il-mod. Rajna illi Ġesu importanti li naraw ir-relazzjoni tiegħu mal-missier biex insiru nafu Ġesu u biex aħna nsiru nafu kif aħna nkunu tawliet. Rajna li Ġesu jsejjaħ il-Alla missier Abba. Ġesu kien konxu li huwa mibgħut mill-missier, Ġesu huwa konxu mill-fiduċja li l-missier jurih u Ġesu li jgħix bil-missier.